Nar li beda s-sibt filgħodu f'maħżen qalb żona residenzjali ta' battikata qawwija lil membri tal-Protezzjoni Ċivili li ħadmu bla qiegħda biex ikkontrollawh u tfew ħal kollox. Kollox beda l-ħabta tad-9:09 tas-sibt filgħodu fit-triq Garcia de Toledo f'San Pawl il-Baħar meta beda nar li ħakeb materjal li kien maħżun fuq ġewwa. In-nar infirex malajr b'duħħan li derħireġ minn diversi partijiet tal-binja waqt li numru ta' residenti ġew evakwati minn djarhom bħala prekawzjoni. Dan waqt li l-istess uffiċjali kienu impenjati wkoll biex joħorġu numru ta' kaxxi li kienu maħżuna fuq ġewwa biex in-nar ma jkomplix jikber u jinfirex. In-nar ġie kontrollat wara numru ta' sigħat, iżda l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kellhom jibqgħu għaddejjin bil-ħidma sas-sigħat bikrin ta' filgħodu biex tfew in-nar għal kollox u għamlu żgur li ma kienx fadal periklu. Il-ħidma tant kienet vasta u komplikata li kien hemm bżonn diversi vetturi tat-tifi tan-nar tal-Protezzjoni Ċivili. Fil-post issejħu wkoll membri mis-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar kif ukoll volontiera ta' St. John's Rescue Corps. Il-ħadd filgħodu il-kobbor tal-ħidma tal-korpi dixxiplinati kienet għadha evidenti f'din it-triq u l-madwar. Stajna ninnutaw ammont kbir ta' ilma li kien għadu nieżel fit-triq mimli nugrofun u briħa qawwija ta' ħruq f'xhieda tal-ħsara li saret f'dan il-maħżen. L-ewwel indikazzjonijiet huma li kollox beda minn spark li ħareġ minn kaxxa tal-fjuż fuq ġewwa tal-maħżen, għalkemm trid tkun l-investigazzjoni li tinstabilixxi dan b'ċertezza. Dwar dan il-każ infetħet ukoll inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat Caroline Frendo Dimek.